Mu se nsib l-ebda diffikultà biex min ifixkel li l-Partit Nazzjonalista jitwarrab. Hekk iddikjara l-Kap Nazzjonalista Adrian Delija waqt il-programm Extra Sajf. Dikjarazzjoni li tixet il-firda u l-qasma li hemm fil-Partit Nazzjonalista bejn il-fazzjoni Delija u l-fazzjoni Busuttil, anke wara l-vot tal-Kunsillira tas-Sibt. Minar ma nedħol fismijiet. Mussa nsib l-ebda diffikultà biex nieħu d-deċiżjonijiet kollha li hemm bżonn biex min ifixkel jitwarrab. Nhar is-Sibt Delija tal-impressjoni li se jaqgħat lill-partit, iżda minn kliemu jidher li se jkun jiebes mal-fazzjoni li ilha topponih sa minn mindu ħadd mexxija tal-Partit Nazzjonalista. Imma żgur li mussa nippermetti illi jkun hemm min jibqa' ixekkel l-opera tal-Partit Nazzjonalista. Adrian Delija li ma jaċċettax kritika qal il-fazzjoni Busuttil li min ma jridx jaħdem m'hemmx iktar ħin x'inħela. Min ma jridx jaħdem m'hemmx iktar ħin x'nitilfu biex nibqa' għaddejjin nagħmlu dawn id-dibattiti jew il-kumbattimenti interni. Issa li rebaħ lill-fazzjoni tal-eks Kap Nazzjonalista, Adrian Delija qal li se jagħmel reshuffle fix-Shadow Cabinet. Illi meta nkun qed nagħmel il-tibdil neċessarju f'dak li huwa il-portfolji tal-Shadow sejħilhom li trid. L-inkwiet fil-Partit Nazzjonalista kompla jirranka fil-Partit Nazzjonalista minn mindu Delija sar kap tal-partit. Minkejja ma semmix ismijiet tan-nies li opponew, Delija qal li qatt m'għamel xejn lil dawn in-nies. Delija kien qed jirreferi għad deputati ewlenin tal-fazzjoni Busuttil, b'mod partikolari għall-eks kap Simon Busuttil, Jason Azzoppardi, Carol Aquilina u Beppe Fenekadami u Claudette Buttigieg. Dawn nies qatt ma miltilhom xejn f'ħajti personali. Il-fazzjoni Busuttil temmen li Adrian Delija mhuwiex kredibbli li jmexxi lill-Partit Nazzjonalista minħabba l-allegazzjonijiet li daħħal flus f'kont bankarju f'Jersey ġejjem il-prostituzzjoni. Allegazzjoni li dwarha Delija qatt ma talab inkjesta maġisterjali sabiex ingħaddaf ismu minn dawn l-allegazzjonijiet. Issa li Delija wassal lill-partit tal-ikbar żewġ telfiet elettorali, il-fazzjoni Busuttil iktar ma tridux jieqpa' kap. Iżda Delija rebaħ il-vot ta' fiduċja fit-tmexxija, anki jekk terz tal-Kunsillira jew ma vvotawlux jew inkella votaw kontrih. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.